Tressaq il-qorti l-Ispanjol li daħal f'ristorant f'San Ġiljan u allegatament beda jattakka lin-nies. Gonzalo Noel Sanchez Fernandez ta' 38 sena ġie mixli quddiem il-Maġistrat Gabriel Lavella b'diversi reati fosthom li ħebba l-4 persuni kollha barranin u li kkaġuna ħsara f'żewġ vetturi kif ukoll li kiser il-paċi pubblika. Fernandez li kellu feriti viżibbli f'wiċċu u f'idejh wieġeb mhux ħati. Fil-qorti ngħad li jieħu mediċina s-saħħa mentali kif ukoll li hu kien ħad droga u xorob l-alkoħol meta seħħ il-każ. L-avukat David Bonello li dera l-Ispanjol ma talabx għal ħelsien mill-arrest iżda talab li dan jinżamm fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli. Il-Maġistrat Vella laqad din it-talba. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispettur Jean Paul Attard. Min investigazzjoni tal-Pulizija rriżulta li raġel attakka lin-nies b'sekkina u fl-ixkun tal-ħġieġ li kienu fuq mejda. Bil-membri tal-korp kellhom jużaw it-taser biex iwaqfuh milli jkompli jkun aggressiv. Il-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat daħal fir-ristorant għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija u allegatament qabad is-sekkina u l-fliexkun tal-ħġieġ minn fuq mejda biex iħebb għall-klijenti.